Gvern onest għan-nies u li lest jieħu d-deċiżjonijiet. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività politika l-ħadd filgħodu f'ħal tarxien fit-tmiem ġimgħa li gvern immexxi minnu niżel f'diversi komunitajiet jiltaqa' mar-residenti bħala parti mill-kampanja Gvern għan-nies. Għamilt wiegħda magħkom li se tibdew tarawna iżjed magħkom fil-komunità, se tibdew taraw il-gvern li jinżel fil-komunitajiet biex jgħix u jħoss l-esperjenzi tagħkom. U bdejna minn din il-ġimgħa. Ftit jiem wara l-Kunsill Ewropew li sar b'mod virtwali, Roberta Bela qal kif sema l-problemi enormi li għaddejjin minnhom bħalissa bosta pajjiżi u għalhekk huwa importanti napprezzaw kemm pajjiżna mexa tajjeb u qed ngħixu normalità b'restrizzjonijiet. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru refera għal bidu tad-diskussjoni fil-Parlament dwar l-abbozz ta' liġi dwar l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Din l-awtorità in-nies se jingħataw aktar priorità, speċjalment dawk milquta minn kwalunkwe tip ta' żvilupp. Mhix lest nistenni iżjed. U għaliex se nagħmlu dawn ir-riformi ma jfissirx li aħna se naqsu ir-ritmu ekonomiku, anzi, bil-kontra. Se nkunu qed noħolqu mill-industrija tal-kostruzzjoni settur li huwa aktar sostenibbli u li s-sostenibilità tiegħu tkun waħda għat-tul. B'sodisfazzjon u determinazzjoni għal ġejjieni, Roberta Bela nota kif grazzi għal ħidma sfiqa tal-Korp tal-Pulizija naqset ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna. Li juri sinjal wieħed. Sinjal wieħed li l-istrateġija ta' prevenzjoni tar-reati hija waħda li qed taħdem. U kif qed taħdem? Bidla ewlenija kellna. Aktar preżenza ta' pulizija fit-toroq. Dik għamlet differenza kbira li inti għandek preżenza b'saħħitha ta' pulizija. B'ton ta' tama u kuraġġ Roberta Bela qal kif il-ġimgħat li ġejjin huma ta' sagrifiċċju iżda jħares il qudiem biex naħarbu niġru f'diversi joqsma. Hawnhekk ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jingħataw id-dettalji ta' kif se taħdem l-iskema finanzjarja għas-sidien tal-bars u l-każini. Se nkunu qed inħabbru l-mod ta' kif se jkun qed jitqassam l-ammont allokat u sakemm dan is-settur jibqa' magħluq se nibqgħu attenti li naraw li ma jkollniex lil min ifalli f'dan is-settur, se nibqgħu magħhom u din hija l-wegħda li nagħmel lill-operaturi tal-bars u tal-każini kollha li se nibqgħu magħhom u se naraw ukoll li issa għal-ġimgħat li ġejjin sakemm ikollna dan is-settur li jista' jerġa' jibda jiftaħ, aħna se nibqgħu hemmhekk u se nkunu ta' sosten. Il-Prim Ministru semma wkoll il-ħatra ta' Samantha Paċkazan bħala t-tieni kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità f'pajjiżna u qal li dan jibgħat messaġġ b'saħħtu għal aktar ħidma f'dan is-settur.